Fl-eqqel tal-kampanja referendarja dħul tad-divorzju responsabbli, l-awtoritajiet tal-Knisja kienu sospendew lil Deborah Xkembri milli tkompli sservi fuq it-Tribunal Ekklesjastiku. Xkembri, avukat li tispeċjalizza fil-liġi tal-familja, twaffqet milli tkompli tagħmel dmira għaliex kienet iċ-chairperson ta' moviment li kienet jikkampanja favur id-dħul tad-divorzju. F'messaġġ il-ġimgħa fuq il-Facebook, Deborah Xkembri ħabbret li kienet irċievit l-aħbar mingħand l-Arċisqof li min-naħa tiegħu infurma li tista' terġa' tibda sservi fuq dan it-tribunal. Fi stqarrija l-Partit Laburista esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal din id-deċiżjoni. Il-Partit Laburista fakkar kif Dr. Deborah Xkembri kienet ġiet sospiża milli taħdem f'dan it-tribunal waqt li kienet qed taqdi rwol ċiviku ewlieni. Id-deċiżjoni tal-awtoritajiet ekklesjastiċi tawgura tajjeb u hija turija ta' rieda tajba biex ikun hawn għaqda fis-soċjetà Maltija, temm jgħid il-Partit Laburista. Dr. Deborah Xkembri raddet tħajl lil dawk kollha li taw l-appoġġ tagħha fi żminijiet li għamlet sospiża mit-Tribunal Ekklesjastiku.